Is-sibt daħlet fis-seħħ liġi ġdida li biha se tibda tiġi vvalutata b'sens ta' ġustizzja kull art agrikola biex fuqha tiġi kkalkulata l-qbiela li l-bidwi li jaħdimha għandu jħallas lis-sit. Mill-prezzijiet stabbiliti jirriżulta li l-bdiewa mhux se jkunu obbligati iħallsu aktar minn €106 fis-sena għal kull tomna art li jaħdmu. Jirriżulta wkoll il-prezzijiet mhux se jiġu reveduti qabel 5 snin oħra. Dan ħabbritu il-Gazzetta Kulħadd li rrappurtat li din il-liġi aġġornata għal żminijiet tal-lum telimina id-diskriminazzjoni doppja li l-liġi l-antika kienet qed toħloq kemm għas-sidien tal-artijiet li ma kinux qed jieħdu prezz tal-kirja skont il-valur tal-proprjetà tagħhom kif ukoll għal dawk li jaħdmu l-istess raba. Dawn kienu qed jitilfu kawżi li bdew jinfetħu kontrihom fil-qrati biex jiġu żgrumbrati. Waqt li liġi ġdida tagħti lok li kirjiet antiki b'rati ta' qbiela li ma kinux ġew riveduti tul is-snin jolgħu b'mod stabbilit u ġust, il-gvern sejjer lill-istess bdiewa biex itaffilhom parti mill-pis permezz ta' pagamenti diretti minn fondi Ewropej. Dawn il-fondi żdiedu għal dan il-għan b'4,500,000 €. Din il-bidla legali li għal xielien ta' snin baqgħet qatt ma seħħet għax gvernijiet passati dejjem evitawha mhux biss se tagħti valur aktar ġust lil artijiet agrikoli iżda wkoll serħan il-moħħ lil madwar 7,500 bidwi li jaħdmu artijiet biqbiela mal-privat. Minn barra hekk se tissalvagwardja wkoll il-produzzjoni tal-ikel lokali. Il-Prim Ministru Robert Abela kien iddeskriva din ir-riforma bħala waħda rivoluzzjonarja u qal li l-gvern ra l-importanza tal-bidja fl-ekonomija tal-pajjiż u koll l-importanza s-sigurtà tal-ikel għal daqstant sab mezz kif jagħti serħan il-moħħ lill-bidwi biex jibqa' jaħdem ir-raba tiegħu u jkollu s-sors tal-għajxin tiegħu. B'hekk qed tiġi assigurata s-sostenibilità biex pajjiżna jibqa' mixi l qudiem.